Material de album Rana de Prose, il banda Mestid Natana Tallila, il banda Maria Regina, taħt il-direzzjoni ta' maestro Mario Testa, il cantante u solisti ta' Usemon, ringrazzjawhom tal prezenza u l-attenzjoni tagħhom il-lejla. Nieħdu l-opportunità biex inħeġġu lil kulħadd biex juħosem fil-funzjonijiet tal-Knisja fl-okkażjoni tal-festa tal-Madonna tad-Dottrina. Għada l-ħruġ minn Niċċa wara l-disa tal-10 u kwart. U ġimgħa d-dieħla tridu unar il-festa. U nixtiequ nawguraw ukoll il-festa tajba lil kulħadd. Grazie.